Fittra lill prim Ministru ta' Malta Robert Abela, Irina Virgaskaya Gorbachova, it-tifla tal-eks President tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev, qalet li laqtita littra tal-kondoljanzi tal-Prim Ministru Malti. L-eks President tal-Unjoni Sovjetika miet fit-30 ta' Wissu li għadda fl-età ta' 91 sena. Fl-ittra tagħha, it-tifla ta' Mikhail Gorbachev qalet li rċiviet ħafna ittri ta' kondoljanzi wara l-mewt ta' missiera, imma l-ittra tal-Prim Ministru Malti għandha post speċjali. Hija qalet li l-Prim Ministru Malti li missiera kien jaqsam il-memorji magħha dwar is-summit f'Malta bejnu u bejn il-President Amerikan George Bush f'Diċembru tal-1989 li jimmarka it-tmiem tal-Gwerra Bierda. Hija qalet li missiera feraħ li għadda messaġġ lil poplu Malti fit-30 anniversarju minn din il-laqa għolja f'pajjiżna. Gorbachova innotat kif il-Gvern u l-poplu Malti għadu jfakkar din il-ġrajja storika. Fl-ittra hija qalet li tittama li l-messaġġ tal-paċi li ħareġ minn dak is-summit jibqa' jitwassal anke llum minkejja iż-żminijiet ta' sfida li qed taffaċċja d-dinja.